L-4:00 se tingħata l-aħħar tislima lill-Professur Oliver Friggieri. Dan il-jum se jkun immarkat ukoll bħala jum ta' luttu f'pajjiżna fejn il-bnadar fuq il-binijiet pubbliċi se jittajru mezzasta. Il-quddisa tal-funeral se ssir fil-Konkatedral ta' San Ġwan fil-Belt Valletta fis-satej ta' wara nofsinhar u se tkun ikkonċelebrata mill-Arċisqof Charles Cicluna. Il-korteo funebri se jitlaq mill-Isptar Mater Dei fis-sija neqsin kwart lejn l-Università ta' Malta fejn il-Professur Friggieri għadda 20 ta' snin minn ħajtu jedika lill-istudenti tiegħu bħala lettur fid-Dipartiment tal-Malti, kif ukoll serva bħala kap tad-Dipartiment u professur tal-Letteratura. Minn hemmhekk il-korteo funebri jibqa' sejjer għal quddiem ir-residenza privata tiegħu fi Fleur-de-Lis u għal quddiem il-Knisja Ċipretali ta' San Publiu fil-Florjana, raħal twelid Oliver Friggieri. Wara il-korteo funebri jipproċedi lejn il-Konkatedral ta' San Ġwan. Fit-tmiem il-qudiesa l-funeral ikompli f'forma strettament privata. Il-Professur Friggieri miet is-sibt li għadda fl-età ta' 73 sena. Huwa kien kittieb prolifiku u kritiku letterarju Malti magħruf madwar id-dinja kollha. Fl-1999 kien ingħata ġieħ ir-Repubblika par ir-rikonoxximent għax-xogħlijiet tiegħu. Oliver Friggieri kien qrib ħafna tal-gazzetti tal-Partit Nazzjonalista u kien strumentali għat-twaqqif kemm ta' N-Nazzjon u anke ta' Il-Mument. Huwa kien kontributur ta' N-Nazzjon mill-ewwel ħarġa tagħha fl-ewwel ta' Lulju tal-1970 u baqa' jikkontribwixxi fiha għal kważi 50 sena sħaħ. Fost il-kotba magħrufa ta' Friggieri hemm it-tfal jiġu bil-vapuri u fil-Parlament ma jikbrux fjuri. Diversi kotba tiegħu ġew maqluba għal ħafna lingwi fosthom l-Ingliż, it-Taljan, is-Sloven, il-Grieg, ir-Russu u ħafna oħrajn.